is-sitwazzjoni reali hija li dan naqas billi jibgħat ħafna nies. Jibgħat l-avukat ta' tfajla, jibgħat tfajla, jibgħat l-pulizija li kienu qasta ta' kienar fil-Ministeru, jibgħat drivers tal-Ministri, jibgħat għall-Ministri, jibgħat għal footage ta' CCTV, jibgħat l-avukat ta' tfajla, jibgħat ukoll għas-Superintendent Għawdex li huwa responsabbli li jagħti il-ċiklisti l-pulizija bil-motoċikletta, insomma, mal-Ministri li kemm il-darba f'dak iż-żmien perjodu raw xeni fejn kien hemm Ministru li mhux suppost kellu skorza u kellu skorza. Kien hemm ħafna wkoll ċirkustanzi li għajmulek ċertu ħanejdu suspetti għalfejn kellu jiltaqa' fit-tard, għalfejn kellu jgħaddim il-bib tal-ġemp tal-Ministeru, għalfejn imbagħad kien hemm is-sjara ta' tfajla mal-avukat tagħha biex biddel l-istatement ftit ġranet wara. Dawn din is-sekwenza ta' avvenimenti, ovvjament jqajmulek ċertu suspetti. Hija ovvja meta taqra r-rapport li ħafna minn dawn l-hekk imsejħa osservazzjonijiet ma kienx hemm follow-up għalihom, ma kienx hemm follow-up għal numru ta' affarijiet li setgħu ċertament iċċaraw il-punt.